Senjurin, semmi l-kom nil-għankom għal-edizzjoni uħra tal-program Flusek u fil-program ta' din il-ġimgħa nil-għamijaj l-Stephen Borg fermi u ser niskelmu dwar il-kunċett ta' credit rating. Stephen, x'nifhmu eżattament bil-kunċett ta' credit rating? Mela, meta nitkellmu fuq credit rating, bażikament qed nirreferu xi forma ta' marka li tingħata mill-credit rating agencies ewlenin li dan bażikament jesprimu l-opinjoni tagħhom ta' xi fisruma bil-kapaċità li kumpanija għandha li tħallas li żomm għall-commitments tagħha. Bażikament tnejdu kemm kumpanija kapaċi tħallas li m'għax fil-pront u l-kapital meta hija matura. Dan il-credit rating huwa riżultat ta' analiżi dettaljata li ssir mill-kumpaniji ta' rating. Dan il-kumpaniji ta' rating ikollhom aċċess għall-informazzjoni li jista' jkollu l-pubbliku u informazzjoni oħra li tiġi one to one meta jitkellmu għall-kumpanija through an interview, jiġifieri jista' jkollhom informazzjoni li mhux qiegħda fil-pubbliku, allura tifhem li hija informazzjoni dettaljata ħafna. Meta titkellem fuq credit rating, tajjeb tiddistingwi li jista' jkollok credit rating fuq gvern partikolari. Jista' jkollok credit rating fuq kumpanija u jista' jkollok ukoll credit rating fuq prodott partikolari, bond partikolari issue. Per eżempju, biex nagħtu eżempju, għaw Malta, kemm il-gvern kif ukoll iż-żewġ banek ewlenin, it-tnejn li huma għandhom credit rating, imma mhux il-bonds kollha tal-gvern ta' Malta u mhux il-bonds kollha tal-banek għax dawk huma żewġ kumpaniji rated għaw Malta huma rated. Fil l-issuer huwa rated imma l-bonds partikolari per se mhumiex rated. Fil jista' jkollok il-kumpanija rated u l-bonds mhumiex rated. Meta nsemmu credit rating niftakru bl-użu ta' E3, jiġifieri normalment il-credit rating jiġi espress numru ta' E3. Mill-qasa d-de. Dak il-kumpaniji li huma rated minn AAA sa BBB- inseħħulhom investment grade. Jiġifieri għandhom kapaċità qawwija li jħallsu u jżommu mal-commitments tagħhom. Kumpani rated minn BB+ sa single B, dan huma kumpaniji normalment aktar vulnerabbli. Jiġifieri kumpaniji li jistgħu jiġu f'diffikultà adapitata biex jimmitjaw il-commitments tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar ukoll għandek kumpaniji rated D. Aħna nejdu l-għom in default, ġivir dan huma diġa kumpaniji li mhumiex kapaċi iżommu mal-commitments tagħhom li huma falluti. Il-credit rating tajjeb qed ngħidu wkoll li hija xi ħaġa kontinwa mhijiex ta' darba. Ġifieri meta kumpanija tingħata credit rating, dak il-credit rating agencies jimmejtinjaw iżommu updated għall-perjodu kollu. Ġifieri tajjeb li wieħed insemmu li dan jinvolvi spejjeż. Normalment meta kumpanija rated jew tiddeċiedi li tirreti għal-bonds tagħha, il-kumpaniji ta' rating jiċċarġaw madwar 5 basis points ta' turnover li tiġġenera dik il-bond. Jiġifieri normalment qed nitkellmu fuq spiża ta' madwar $80,000. Jiġifieri mhijiex spiża żgħira. Xu bżu għandu l-credit rating u għaliex huwa kkunsidrat daqshekk importanti? Il-credit rating huwa importanti kemm għall-investitur li qed jużah u kemm għall-issuer li qed jitlob il-kumpanija ta' rating biex tirretjah. Bħala investitur, il-investitur għandu aċċess għall-informazzjoni li forsi qabel ma kellux fil-fatt bidħul tal-internet u b'emails il-possibilità li wieħed jaċċessa il-rapport tal-credit rating kiber ħafna. Jiġifieri llum jekk tfittex ftit l-internet ħajnexxielek issib rapport tal-credit rating mingħajr ma tħallas xejn għalih. Jiġifieri bla spejjeż ta' xejn individwu partikolari jixtieq jinvesti anyone bażikament ħajkollu aċċess għal dat tip ta' rapport. Jiġifieri għandek superior information li ħaġiba at a very low cost. Bħala investitur ukoll, pereżempju jekk inti jekk ma nitkellmux fuq suq finanzjarji ma pereżempju nitkellmu fuq investiment, jekk għandek kumpanija barranija qed tħares biex tiġi tinvesti hawn Malta, probabbilment l-ewwel ħaġa li ħatagħmel ħadkun qed taqra, ħadkun qed tfittex rapport tal-credit agencies. Credit rating agencies. Minħabba l-fatt li dan huma rapporti kif qadna dettaljati ħafna. It-tik stampa tal-ekonomija, tal-politika tal-pajjiż, tas-saħħa tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż, jiġifieri in a nutshell ħad ixbollok dak kollu li għandek bżonn tkun taf fuq il-pajjiż. Tip ta' investituri ieħor li juża ħafna credit rating jista' jkun institutional investor. Jiġifieri investituri kbar bħal huma collective investment schemes, bħal huma pension funds li l-mandat tagħhom jista' jkun marbut ukoll mal-credit rating. F'liema sens, dan ikollhom mandat li pereżempju jgħidu jista' jżommu biss fil-kotba tagħhom bonds li huma rated sa BBB- investment grade. Jekk bond tinżel minn BBB- sa għal BBB+, hemmhekk huma obbligati li jbigħu, jiġifieri ir-rating ħajkun qed trigger għal xiex għandhom jbigħu, għal xiex għandhom jinnegozjaw. Ir-rating ukoll huwa importanti għall-entità li tiżolbu dak ir-rating. Aħna u Malta ħafna mill-kumpaniji mhumiex rated, għax ħafna mill-kumpaniji li ħoġu l-bonds lokali, ikun qed jittargetjaw suq lokali, suq primarjament domestiku, suq żgħir u fejn il-bonds jinbigħu b'mod regolari. Kieku kumpanija lokali għandha ħsieb li toħroġ ammont kbir ta' bonds fis-suq,
probabilment ħajkollha xi forma xi bżonn ta' rating. Minħabba l-fatt li tkollha tittarget jew ukoll swieq barranin. Biex tmur barra minn Malta irid ikollok rating. Jiġifieri normalment biex bond inbih barra minn Malta irid ikollok minn tal-inqas żewġ rating agencies li rejtjaw il-bonds tiegħek. Jiġifieri ir-rating jagħmel il-bond iktar marketable, iktar tista' tinnegozja. Qed insemmu negozju, ir-rating huwa importanti wkoll għax jien il-kumpanija tiddetermina l-kupun li toħroġ bih bond partikolari fis-suq. U la darba tiġi negozjata fis-secondary market dik il-bond, ir-rating jiddetermina wkoll il-prezz li tinnegozja bih dak il-bond partikolari. Liema huma l-aġenziji ta' kredit ewlenin u kif jista' wieħed jiddistingwi bejniethom? Wieħed jista' jgħid mill-ewwel li l-industrija tal-credit rating in ġenerali hija industrija konċentrata ħafna. Fil-fatt it-tliet kumpaniji l-kbar hekk imsejħin il-kbar huma koll Amerikani tliet għalhuma għandek l-Standard & Poor's, il-Moody's Investor Services u l-Fitch Rating. Dan bejniethom jammontaw għal madwar 95% tas-suq. Jiġifieri hawnhekk tapprezza kemm tlieta biss jirrappreżentaw parti kbira tas-suq. L-ikbar waħda fosthom forsi mhux kulħadd jaf hija l-Standard & Poor's. L-Standard & Poor's bażikament irrappreżenta madwar 42% tas-suq tar-rating. Tħaddem il-fuq minn 1400 analista u tkopri l-fuq minn 1.2 miljun rating in ġenerali. A close competitor tagħha hija l-Moody's li tirrappreżenta madwar 37% tas-suq, għandha l-fuq minn 1200 analista u tkopri madwar miljun rating. Il-Fitch, meta tikkumpara magħhom hija pjuttost żgħira għax tirrappreżenta madwar 16% tas-suq. Barra mill-tlieta ewlenin, għandek ukoll imbagħad numru ta' credit rating żgħar li bejwet ieħor huma madwar 30 li jkopru huma aktar speċjalizzati, jiġifieri għandek credit rating minnhom dawn li jkopru reġjun partikolari bħal pereżempju l-Afrika, għandek oħrajn li jkopru pajjiż partikolari bħal Ċina u għandek oħrajn li jkopru settur partikolari bħal insurance. Kollha kemm huma kif qadna fil-bidu jużaw xi forma ta' ittri biex jiffurmaw gradwatarja ta' rating tagħhom. Għandek l-S&P u l-Fitch li jużaw it-tri kbar u symbols plus u minus u għandek il-Moody's li jużaw sistema ta' it-tri kbar, it-tri żgħar u numri minn wieħed sa tlieta. X'inhu huma l-fatturi li jiġu konsidrati meta jingħad xi forma ta' rating fuq pajjiż jew kumpanija partikolari? Mela f'każ ta' pajjiż l-indikaturi importanti primarjament huma s-saħħa tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Il-rati, il-polizija, il-demokrazija tal-pajis, il-gvern, eccetera, eccetera. Jiġu konsiderati wkoll fatturi ekonomiċi, ġifieri it-kabbir ekonomiku tal-pajis, minn fejn ġej dak it-kabbir ekonomiku, x'inhu il-foreign direct investment, fuq xi bbażata l-ekonomija jekk fuq investiment jew fuq konsum. Ikkonsiderati wkoll affarijiet bħad dejn, bħad deficit u trend fihom. L-unemployment, l-inflation, ġifieri hemm numru ta' fatturi li jiġu konsiderati. Jiġu konsiderati wkoll ir-riski politiċi marbuti ma' dak il-pajjiż. Tagħmel differenzi jekk qed nitkellmu fuq l-Iżvizzera, tagħmel differenzi jekk qed nitkellmu fuq Turkija, ġifieri dawn huma affarijiet li jiġu konsiderati. Meta għandna x'naqsu ma' kumpanija, importanti li naraw l-istruttura tal-kumpanija minn huma shareholders tal-kumpanija, minn fejn udħul tal-kumpanija, xi swieq għandha. Flima currency tinnegozja l-kumpanija, xi dħul għandha l-kumpanija qabel jitħallas li max, it-trend fid-dejn tal-kumpanija u flima currency hu u l-likwidità tal-kumpanija biex tkun kapaċi biex naraw il-kapaċità tagħha li tħallas id-dejn kemm short term kif ukoll long term. Barra ir-ratings l-aġenziji ta' kreditu jippubblikaw ukoll outlook. Xu użu għandu dan l-outlook? Kif qatt inti kull rating bażikament ikun marbut miegħu outlook u outlook jista' jkun stable, positive jew negative. Biex nifukaw biss fuq in-negative, din hija indikazzjoni ta' rating agencies li jista' jkun jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi fi żmien sentejn il-kumpanija jew il-pajjiż partikolari tiġi rated jista' jkun downgraded. Fil-każ ta' kumpanija li hija rated high yield, dal-perjodu normalment huwa ta' sena. Tejb wieħed insemmu wkoll li barra l-outlook jeżistu wkoll dak li jgħidulu watch. Jista' jkun watch positive jew watch negative. Dan il-każ ikun hemm stennija qawwija fis-suq li l-rating agency kun ħadd biddel ir-rating tagħha mhux fi żmien sena jew sentejn imma fi żmien tliet xhur disejn ġurnata. Jekk ovvjament ikun watch negattiv ikun mistenni li downgraded, jekk ikun watch positiv ikun mistenni li upgraded f'dawk it-tliet xhur. Grazzi ħafna Stephen.